Żvelati dettalji ġodda b'rabta mal-iskandlu li faqqa sena ilu fit-Transport Malta. Kasserju immens li kien kixef kif numru ta' persuni kienu jingħataw trattament speċjali sabiex jgħaddu mit-test tal-karozza. Sabiex issa sar magħruf li l-whistleblower li kien kixef dan l-iskandlu spiċċa mkeċċi minn Malta, propju minħabba li tkellem mal-pulizija dwar dan l-iskandlu li fih hemm implikat Ministru tal-Gvern ta' Robert Abela. F'artiklu pubblikat fit-Times of Malta l-professur Arnold Cassola jgħid li l-whistleblower li nata l-isem ta' Aziz kien ilu jgħix Malta għal 18-il sena, fejn saħansitra kien anke nħatar segretarju ta' każin tal-Partit Laburista. Cassola jiżvela kif il-permess ta' residenza ta' Aziz twaqqaf bħala tpattija u li kixef dan l-iskandlu li kien għaddej fit-Transport Malta, bil-konsegwenza li kellu jitlaq minn pajjiżna. Aziz kien jaħdem bħala traduttur ma' Transport Malta fejn kien jassisti lil dawk kollha li ma konux jitkellmu la bil-Malti u lanqas bl-Ingliż waqt l-eżami tas-sewqan. Ir-relazzjoni li kien qed jibni mal-komunità Qarbija f'Malta servit biex l-eks Prim Ministru Joseph Muscat ħeġġu jinvolvi ruħu fil-Partit Laburista u fl-2008 beda jiffrekwenta il-każin Laburista tal-lokalità tiegħu fejn aktar tard ġie maħtur bħala delegat tal-Partit Laburista u segretarju ta' dan il-każin, dejjem bil-barka ta' Joseph Muscat. Wara l-elezzjoni tal-2017, Aziz kien applika darbtejn biex jikseb iċ-ċittadinanza Maltija, wara kien ilu iktar minn 10 snin jgħix Malta. Bażiż jaħseb li din kienet se tkun xi ħaġa faċli, peress li issa kien bena relazzjoni tajba ferm mal-Gvern Laburista. Iżda dan ma kienx il-każ għaliex Aziz baqa' mingħajr ċittadinanza Maltija u hawn irrealizza li kien qed jiġi użat mill-partit tiegħu stess. U dan kollu Aziz iddeċida li jikxef dak li kien għaddej fit-Transport Malta, fost oħrajn meta kienu jsiru l-eżamijiet tas-sewqan. Aziz jirrakkonta kif id-direttur ta' Transport Malta Clint Mansueto kien jagħtih numru ta' karti tal-eżami bir-risposti diġà lesti, fejn Aziz kellu jara li numru ta' sewwieqa Taljani li kienu jaħdmu ma' kumpanija rinomata kif ukoll numru ta' sewwieqa tal-karozzi tal-linja li kienu rekomandati mill-Ministru ta' Robert Abela jgħaddu mill-eżami tas-sewqan. Aziz irrakkonta kif mar jikxef din il-korruzzjoni kollha li kienet għaddejja u tkellem mal-eks Ministru Carmelo Abela, ma' Sandro Krause kien jaħdem Kastilja, mill-eks Muscat u anke ma' Jesmond Zammit mill-Ministeru ta' Ian Borg, iżda ħadd ma taħwiden. Bl-uniku risposta li ngħata mill-Ministru Ian Borg kienet biex jagħmel laqgħa ma' Chairperson ta' Transport Malta. Kien hawn meta Aziz iddeċida li jikteb email id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali fejn kixef dak li kien għaddej fit-Transport Malta. Għalkemm din l-informazzjoni wassel biex l-uniku whistleblower f'dan il-każ ta' korruzzjoni jispiċċa jitkeċċa minn pajjiżna. Fl-aħħar sigħat kien hemm skitt totali mill-Partit Laburista dwar din l-istorja ġdida li ġiet żvelata. U sena wara li faqqa dan l-iskandlu għadna ma nafux min huwa l-Ministru implikat f'dan il-każ ta' korruzzjoni. Dan fil-waqt li l-proċess fil-qorti għadu għaddej.